L-autur tal-ktieb Queer Mediterranean Memories huwa Joseph Catcuti, l-istess autur tal-ktieb ir-Rosa. Joseph Catcuti kien fil-pennil tal-ewwel xara bank l-qazzar, l-ura fl-1997. L-irrid ngħid u dan illi Malta m'għadix kunvent, okay? Malta m'għadix kunvent, il-Maltini l-hom niħarbu bil-kunvent u llum il-ġurnata kil-qassisin u l-Patriotu s-sorri qegħdin jaħarbu. Qed tifhem? Dr. Catcuti kien l-ewwel Malti professjonista li ddikjara l-omosessualità tiegħu fuq it-television Malti. Jiena ma nħobbx indur mal-lewża. Aħna nafu l-Awstralja u nafu hawn li l-ara adutana tal-omosessuali hija l-Knisa Kattolika. Għaliex il-Knisa Kattolika. Il-Knisa Kattolika stennew. Tużawna, tużana u tabbużana. Tużana tuża l-orjentazzjoni omosessuali tagħna biex tiġbed il-qassisin patrijiet u s-sorijiet. Ok. Iżda Joseph Catcuti ma jgħix Malta. Ilu jgħix l-Awstralja sa mill-1965, minn meta kellu 17 sena. Ħaġa li kienet beżżani dak iż-żmien kont tal-mużew kienet il-biża li jinkont se nitlef il-fejdi tiegħi meta kont semmu l-Awstralja. Fl-Awstralja Joseph Catcuti isur soċju tal-mużew. U wara isir novizz mal-Patrijiet Franġiskani Minuri Konventwali. Għamilt sentejn mal-Franġiskani Minuri Konventwali u mbagħad insomma tlaqt minn mill-Franġiskani u ssieħibt mal-Brothers of St. Gerard fejn għamilt sentejn oħra. Joseph Catcuti jkompli bl-istudji tiegħu. Meta abbandunajt il-ħajja reliġjuża li għalija kienet kriżi kbira għax dik dejjem kienet ix-xewqa tat-tfulejti. Iddeċidejt li nagħmel liċenzjat fit-teoloġija. Wara studjajt ix-xjenza politika fl-Università ta' New South Wales, ksibt il-Bachelor of Arts u il-Master of Arts, it-tnejn bl-ħones. Studjajt ukoll il-liġi u illum naħdem ta' avukat, il-biċċa kbira tal-klijenti tiegħi huma nies omosessuali kemm irġiel kif ukoll nisa huma jiġu minn kull parti tad-dinja jiġifieri. Illum Joseph Catcuti għandu 62 sena. Huwa attivist tal-moviment omosessuali fl-Awstralja. Jiena ili attiv fil-moviment omosessuali mill-1973. F'Settembru ta' dik is-sena attendejt l-ewwel dimostrazzjoni li kienet organizzata mill-Gay Liberation Front. Wara dik il-protesta attendejt diversi protesti oħra li kienu organizzati jew minn Camp New South Wales jew mill-Gay Liberation Front. Din il-ġimgħa, Joseph Catcuti se jniedi f'Malta l-ktieb Queer Mediterranean Memories. Ktieb dwar l-istorja tal-omosessualità f'Malta. Ktieb li fih jissemmew b'isimhom u kunjomhom persuni ħajjin u oħrajn mejtin u li dwarhom jingħat li kienu omosessuali. Ktieb li qed joħloq kontroversja kbira. Jiena nħares lejn dan il-ktieb bħala studju. Issa jekk hemm xi ħud li jridu joħolqu kontroversja dik affarijiet tagħhom. Jien ma nara xejn speċjali li tajt li persuna hija omosessuali. Allura ma nara ebda raġuni għaliex il-familjari ta' dawn in-nies għandhom jieħdu għalihom jew għandhom iħossuhom li huma offiżi.